Nilqaw maħna l-John il-Cowboy jem biex di, l-John il-Cowboy. Aw Peppe hija. Għaxin ġejtu wassal sawa regal. Kmini, hija, kmini. Regal saj sawa għas-sena ġdida sawa. Ejja, għalija. Manna l-gonzi sawa xin għaxsib ħajkun għaw gonzi l-lummana sawa għatħanċi blu saħħaġa sawa. Gonzi, fi, xiex rajt, mela? Nista nara, Mela, s-salamu xaw, niftuħ għonna sawa. Għaxin għasmajt sawa. Il-gonzi, tilef xie sidġu, ċibtu sidġu sawa. Bomba ħajlek, tajt jgħat, bupep ħajlek. Sidġu mill-moderni daw. Sabiħ dak il-sidġu. Bomba ħajlek. U għallura għadu kif kienaw Dr. Muscat ma ġibtlu xej? Ozgo! Jina il-Joseph Muscat ġibtlu sawa ġibtlu mobile, dak ma rajt bħalu dal-mobile, ħajlek, ta' mobile. Xiame? Da mobile ġdid sawa apparentament. Anka ma ta' jkun mitfi, xorta jdu il-mobile. Mobile bomba ħarajlek. Issa Michelle sawa, kunta staċċempillu s-sibu dejjem il-Joseph ġamċa. Hello Joseph! Etna millek il-portieri sawa, etna millek il-portieri tal-uffiċju l-ġdid ta' Kastilja sawa, u etna millum lux biħħomar, u għet nħitlek u koll il-portieri ta' Girgenti sawa, u ta' bojod bil-qlub ħomar. Isma, hu paċenzjas, ħabba l-autorita ta' xandira ħjanodu attendjax. Isma, ejja nitkelmu da' xej fuq is-sena il-ġdida per eżempju. Għamilx risoluzzjoni jew? Rivoluzzjoni bħal dik sawa, mala gonzi sawa, għamel 3 ministri. Umbat neħħalhom il-pocket money sawa. Umbat għandikun il-lost ingatta faw minn ministru ħajt faw segretarju ma' Paolo Borċa li fir ma jmurx jħux jisbal f'xi email oħra għalu. Joseph Muscat għamel rivoluzzjoni oħra, Joseph sawa. Mala Joseph sawa għaddej qed jikteb issa il-xismu għaw il-Mr. Speaker sawa għat jibatlu l-emails għax għandikun smajt sawa li dik tal-RTK ma dix tiktiblu allura għandu bżon pen ġdid. Isma ħanajlek il-ġimma l-oħra ma tux li ħatis bidġa d-dinja sawa u tajlu vera ħatis bidġa d-dinja illum Friday the 13th għandikun. Grazzi ħafna John il-Cowboy għawnek. Xalħallilu s-sidġu għawnek jena.